Is-semmit l-isfida Miles from Home se tibda fit-22 ta' Marzu. Zeg Vella se jitlaq minn Londra u se jgħaddi minn Franza, l-Iżvizzera u l-Italja qabel l-aħħar rotta għal Malta. Ix-xewqa tiegħu li jgħin lill-YMCA Malta biex jiġi estis iċ-ċentru u servizzi ta' shelters għal persuni vulnerabbli. B'medja ta' 60 km kuljum għal aktar minn 6 ġimgħat Vella qed jagħmel l-ekwivalenti ta' madwar 64 maratona. L-isfidi loġistiċi u fiżiċi huma kbar. Madwar xi 20 sigħa ta' ġiri fil-ġimgħa. Bħalissa it-tim tiegħi ħanivvjaġġaw ovvjament jiena bil-pass u kien hemm miegħi it-tim tiegħi ġewwa Ġovan, bażikament li ħajġor il-supplies, l-ikel, ix-xorb, il-medical supplies. Ovvjament huwa l-posta fejn ħanorqdu wkoll. So it-team ħajkonsisti dejjem f'4 minn nies on the ground, plus li huma tagħna team ovvjament biex insolvu xi problemi wkoll minn Malta, ġifieri. Xi 30 ruħ kważi involut naħseb. Qal li fil-kontinent Ewropew se jħabbat wiċċu ma' temp li jista' jinbidel mill-lejl għan-nar u toroq imħarbta l-aktar meta jasal biex jgħaddi fiż-żona tal-Alpi. Iżda miegħu se jkollu ta' spalla tim ta' 30 ruħ. Apparti li f'xi ġranet minnhom niġru miegħu li nkunu ċerti li nissapportjaw kemm fil-preparazzjoni tal-ikel kif ukoll biex insuqu l-van u niġru warajh. Mhux qalulu sħabu meta qalilhom li se jiġrija minn Londra sa Malta. Konna flimkien ma' xulxin, ovvjament fil-bidu inħsadna ftit, imma mill-ewwel appoġġajnih mill-ewwel. Il-wasla ta' Vella f'Malta se taħbat mal-Assembleja Ġenerali Ewropea tal-YMCA. Il-kap eżekuttiv tal-YMCA Malta Anthony Camilleri spjega kif se jinvestu id-donazzjonijiet. Nuna f'żewġ proprjetajiet illi għaddilna il-gvern, waħda se tkun qed tilqa' fiha 6 minn nies għaliex ħajkun appartament sabiex fih nkunu nistgħu niġbru aktar nies illi qegħdin barra bħalissa. L-oħra hija sabiex nestendu iċ-ċentru ta' drop-in center tagħna fejn fih nilqgħu nies illi b'mod partikolari għadhom qegħdin barra jistennew sabiex jidħlu f'shelter partikolari. Ix-xewqa tal-organizzaturi hi li ma' kull pass minn iżek jinġteħed aktar dawl fuq wieħed mill-aktar jeddijiet fundamentali tal-bniedem li persuna jkollha saqaf fuq rasha.